So now you're here again knocking at my door. Kif daħal fis-seħħ it-tieni set ta' tnaqqis fil-miżuri kontra t-tixrid tal-coronavirus pajjiżna, bosta persuni li kienu magħluqa f'darhom għal bosta ġimgħat ħarġu biex jaqtaw xarhom għall-ewwel darba wara ħafna żmien. Ġejna hawnhekk fis-Siġġiew biex nitkellmu ma' barbier tradizzjonali biex naraw kif qed jimplementa l-miżuri ta' prekawzjoni u kif dawn qed jintlaqgħu mill-klijenti tiegħu. Il-barbier Christian Bonello stqar li jinsab sodisfatt li rritorna x-xogħol biss huwa konxju minn responsabbiltà kbira li għandu li jieħu ħsieb saħħet il-klijenti tiegħu. Dan fil-waqt li spjega kif l-għodda kollha li juża biex jaqta' x-xahar qed ingħaddafa wara kull klijent. Aħna il-barbiera li qegħdin lura x-xogħol kuntenti bħal huma kuntenti klijenti tagħna. Jalla nibqgħu sejrin kif aħna sejrin, kulħadd qed jiġi bil-prekawzjonijiet kif suppost, il-maskli, sanitizers, jgħodu attenti li jiġu fil-ħin biex ma jkunx hemm distak bejn klient u ieħor. Mill-ġimgħa bdew jieħdu l-ħajja wkoll il-pjazzas u t-toroq li huma sinonimi mal-armar tal-Monti fit-tmiem il-ġimgħa. Għall-ewwel darba wara bosta ġimgħat fit-tmiem din il-ġimgħa fetaħ ukoll il-Monti u rajna kif bosta persuni ħadu din l-opportunità biex jiġu jagħmlu x-xirja tagħhom bil-prekawzjonijiet kollha fil-miftuħ. Martin Paċ li jomru żmienu jarma bit-tapiti fuq il-Monti stqar li issa verament huwa kuntent għaliex in-nuqqas tax-xogħol kien qed iħossu sew. Ferħan ħafna għax jiena dan ili nagħmlu 50 sena dax-xogħol u kont imdejjaq ħafna d-dar. U nispera il-bambini rrid immorru tajjeb kif konna sejrin qabel. Raymond Bonnici wkoll reġa' rama l-bankarella biex ibih il-prodotti tiegħu u stqar li n-nies hija konxja tal-bżonn li wieħed joqgħod attent. Nis konxja ta' mis-sitwazzjoni bil-maska xorta aħna nagħmlu plastik fil-snif, il-maska affarijiet li deqgħu imma dawk hemm bżonn li jsiru fil-preżent. Persuni li sibt fil-għodu kienu qed jagħmlu x-xirja mill-Monti ta' Ħalqormi innotaw il-fattur pożittiv li wieħed jista' jagħmel ix-xirja fil-miftuħ. Aħna din dejjem niġu kull nhar ta' Sebt. Ordiri, s-saħda tajjeb u anke bħala nies ma jkunx hemm ħafna nies isek ma tiddejjaqx biex tixtri. Il-biċċa l-kbira ġifieri tara n-nies għaddejjin kollha bil-maskli, prekawzjonijiet l-stakeholders qegħdin jieħdu għax għaw spazju mhux ħażin bejn wieħed u ieħor. Ġifieri u il-fatt li huwa open air. Ħafna iktar safe naħseb jiena. Bejjieħ tal-ħwejjeġ appella lin-nies biex ma jibżgħux jixtru mill-Monti f'dan iż-żmien hekk kif il-prekawzjonijiet qed jittieħdu u l-ambjent huwa sigur. We are back to business, m'għandhomx fejn tibżgħu biex fuq il-Monti. Tarawna sanitizers, kuħdu l-maskli, jekk nobdu regolamenti ma xejn kien hemm diffikultà ħadd. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.